Minkejja li l-Ministeru għall-Affarijiet Barranin fl-aħħar sigħat ħareġ jgħid li pajjiżna ma jinsabx eqreb milli kien fl-aħħar snin li jiffirma l-ftehim sofa, f'pajjiżna fl-aħħar ġranet kienu nnutati qatt ta' movimenti ta' ajruplani militari Amerikani. U l-medja lokali kixfet lill-Prim Ministru Robert Abela li dan l-aħħar kien ressa quddiem il-kabinet il-proposta tal-iffirmar ta' dan il-ftehim kontroversjali għalkemm jidher li mhux il-Ministri kollha qed jaqblu. Mistoqsi dwar dan id-deputat Prim Ministru Chris Fern naqas milli jiġħad li l-kabinet iddiskuta dan il-ftehim. Dak li jintqal fil-kabinet minix fil-libertà li niddiskuti hawnhekk li ngħid biss u li aħna bħala gvern dak kollu li jiġi deċiż fil-kabinet nieħdu responsabilità kollettiva tiegħu. Dan il-kumment id-deputat Prim Ministru tawna preċiżament fl-istess ħin li f'Kastilja kienet għaddejja laqgħa bejn il-Prim Ministru Malti u s-Segretarju tad-Difiża Amerikan Mark Esper. Propju dwar dan il-ftehim. Ftehim ta' dan it-tip jista' jkollu impatt negattiv fuq in-newtralità fil-Kostituzzjoni tagħna u non-allinjament kif ukoll fuq is-sovranità ta' pajjiżna e kif f'ċertu każi jista' jagħti drittijiet lil forzi tal-Istati Uniti joperaw f'pajjiżna daqs li kieku hija art Amerikana. Dan il-ftehim kien kemm il-darba diskuss f'pajjiżna b'ħafna persuni ta' awtorità fuq is-suġġett jargumentaw b'saħħa kontrih. Fostom l-ex-kummissarju Ewropew u ex-ministru tal-affarijiet barranin, Tonio Borg. Aħna l-għanna kopja ta' draft agreement, ġifri ma nistawx najdu x'fih il-proposta li il-gvern qed jgħid laqas ġie firmat u ma nafux fih. Imma, jekk dan il-ftehim mal-Istati Uniti li rrid ngħidu pajjiż ħabib ta' Malta, illi aħna nemnu fil-prinċipji li jemnu huma ta' demokrazija u ta' libertà u ta' drittijiet tal-bniedem. Imma xorta waħda ma naħsibx li għandna nċedu s-sovranità ta' pajjiżna biex hekk inqala inċident f'Malta fejna fien jinqatel xi ħadd jew jiġi mweġġa xi ħadd f'Malta minn xi baħri Amerikan jew inkella xi baħri Amerikan jagħmel ħsara fil-proprjetà ta' Malta ikollhom ġurisdizzjoni l-Amerikani u mhux aħna. Jew ikollna ġurisdizzjoni ħnejna anke dik perikoluża għax dak ifisser jkun jistgħu jitolbu l-extradition tiegħu u bis-saħħa kollha tal-Istati Uniti ta' Amerika ma tiġi d-diffikultà tgħidulhom x'ne. Ġifieri naħseb jien dan il-ftehim jekk huwa kif qed jgħidu l-gazzetti jnaqqas is-sovranità ta' Malta u żgur illi għandu bżonn il-kunsens tal-Parlament għaliex aħna għandna liġi li tgħid illi jekk trattat jnaqqas mis-sovranità tal-pajjiż trid tmur bil-fors il-Parlament. Fost il-kritiċi tal-ftehim sofa l-membru parlamentari Ewropew Laburista Alfred Sant li fuq Facebook qal li personalment xejn ma jista' jaqbel ma' ftehim bħal dan u li minkejja li dejjem kellu soft spot għall-Istati Uniti u l-poplu tiegħu għandu soft spot wisq akbar għas-sovranità ta' Malta indipendenti u ħilsa u għan-newtralità tagħha.